Il-Belt Valletta. Belt iddikjarata mill-UNESCO bħala sit ta' wilt dinji. Titlu prestiġjuż li ngħata lil din il-ġawra tal-era barokka. Enerġija ta' belt bi spazji miftuħin, bini monumentali u arkitettura spettakolari. Aktar minn sempliċi destinazzjoni, aktar minn mużew ħaj. Belt li f'daw l-aħħar snin rajnija tinbidel u tistana bi proġetti kbar li permezz tagħhom illum qed tikseb lura l-glorja tagħha. Dawn l-aħħar tliet snin kienu ta' progress kbir fil-Belt Valletta. Rajna l-Forti Sant'Irmu, ġojjel storiku mill-Isbaħ jitkompla u jitlesta. Rajna t-lestija tal-bini tal-Parlament il-ġdid u Teatru Rjal li tħall abbandonat wara l-inqered fit-tieni gwerra dinjija, żewġ proġetti li ma kinux neqsin minn kontroversi iżda issa tlestew. Aktar reċenti rajna wkoll ir-riġenerazzjoni ta' Strada Stretta u Piazza Kastilja. Il-Belt Valletta. Il-Belt Kapitali Kulturali Ewropea 2018. Il-mixja tagħna biex nittrasformaw mill-ġdid il-Belt f'kapitali ħajja u vibranti ma tiqafx hawn. Il-kol naqblu li l-isfond ta' warajna ma jixraqx bħala entratura għall-Belt Kapitali ta' pajjiżna. U propju qegħdin hawn illum biex inħabbru se tkun it-triq il-qudiem. Il-proġett kollu jinkorpora l-fost ta' taħt il-belt, il-pjazza ta' madwar it-Tritoni u ż-żona fejn qegħdin issa magħrufa bħala l-Biskottin. Ir-restawr tal-Fontana ta' Tritoni ser jagħti lura d-dinjità mistħoqqa lil din l-ikona nazzjonali. Tliet proġetti ambizzjużi li se jkunu qed jagħtu libsa ġdida lid-daħla tal-Belt Valletta u jkomplu jżidu l-valur arkitettoniku tagħha. Immexxi mit-tim tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, bil-kollaborazzjoni ta' Trasport Malta u d-Direttorat tar-Restawr, bl-involviment tal-Uffiċċju ta' Renzo Piano, se nesperjenzaw kunċett modern ta' spazju miftuħ. Kunċett li se jagħti d-dehra mill-aktar eleganti u rikka lill-Belt Valletta. Proġett li se jistabbilixxi mill-ġdid il-pjazza bil-Fontana ta' Tritoni li tibqa' l-attrazzjoni ewlenija u żona pedonali li minn fejn qegħdin iddaħħalna lejn iċ-ċentru tal-Belt. Miflok karozzi tal-linja u tħaħħin tal-karozzi duru mal-Fontana, irridu naraw ċentru pedonali, spazju ta' attività fejn in-nies tiltaqa', spazju għall-attivitajiet kulturali, soċjali u ta' divertiment. Il-proġett se jaqgħod id-daħla ta' bi fil-belt mal-pjazza ta' Tritoni u l-Biskottin f'żona pedonali u jżida b'madwar 13,000 metru kwadru. Jagħmilha kompletament aċċessibbli għal persuni bi bżonnijiet speċjali u jagħti wkoll importanza lil Fontana ta' Tritoni tal-iskultur Malti Vincent Apa. Il-proġett tal-pavimentar ser ikun komplementar b'numru ta' siġar indiġeni Maltin, primarjament il-ballut. U dawn mhux biss isebħu imma wkoll jagħtu d-della min ser juża l-pjazza. Il-pavimentar ser ikun tal-ġebel tal-qawwi ta' Malta, ħiel ta' kif il-Belt Valletta propju mbniet mill-blat fl-olja xi berras. Il-pjazza ser tipprovdi wkoll numru ta' faċilitajiet, fosthom aċċess ħafna aħjar għal min ser jasar il-Belt Valletta permezz ta' trasport pubbliku għaliex se jinżel fuq żona pedonali jibqa' dieħel propju direttament il-belt. Minn hemmhekk se jkun hemm ukoll numru ta' kiosks, taxis, karozzini, se jkun hemm ċentru għat-turisti, kif ukoll se jkun hemm sistema ta' dawl moderna. Il-medda tal-foss li tidher minn fuq il-pont ta' bib il-belt ser tkun trasformata fi ġnien miftuħ. Miflok il-parkeġġ se jkollna spazju mill-isbaħ ispirat mill-istorja tas-swar li jippredominaw dan il-post. Ser naraw ukoll ir-restawr taż-żewġ strutturi ewlenin, il-pont ewlieni li wassal għall-belt u l-pont l-antik tal-linja tal-ferrovija li matul is-snin sofrew deteriorazzjoni minħabba għad ta' elementi u naqas ta' manutenzjoni. Dan il-fost kien l-ewwel intervent li l-kavalliri jagħmlu biex jagħtu bidu għall-bini tal-Belt Valletta. Jiġifieri nistgħu ngħidu li dan il-post dra l-istorja tal-Belt tinbena biċċa biċċa. Infatti d-disin jispira ruħu propju minn dan il-fatt. Il-ġnien li se jkun qed isebaħ dan il-fost u anke jagħti ħużu aktar xieraq huwa mfassal fuq l-idea ta' mużajk kbir.
Disinju ħsib li dan il-post mhux biss joffri esperjenza unika li ikun jagħti fil-ġnien, iżda wkoll jħalli impatt estetiku pożittiv fuq l-eluf ta' viżitaturi li jaqsmu l-pont tad-daħla tal-Belt. Fil-parti ċentrali tal-fost mbagħad insibu anke area fejn jistgħu jsiru performances fil-beraħ u installazzjoni kbira li tinterpreta l-mappa tal-Belt Valletta. Il-Belt Valletta, belt għall-istaġuni kollha, bil-karatteristiċi uniċi tagħha, belt li permezz ta' dawn il-proġetti se jkollha poplu kbur biha aktar minn qatt qabel. Poplu li se jkompli jiċċelebra l-kuluri, l-ħsejjes u l-attività ħajja fil-qalba ta' pajjiżna.